L-azzjoni ta' Adrian Delija fuq il-fosos dik li ħattim tiegħu bil-flokkijiet Team Adrian Delija u li ma tħaltux mal-partitarji l-oħra biex jisimgħu il-kap ġiet ikkundannata mill-kap nazzjonalista Bernard Grech. F'kummenti mal-Malta Today, il-kap nazzjonalista qal li dak li jagħmel Delija huwa inaċċettabbli. U nibqa' ninsisti illi dawn it-tip ta' azzjonijiet għalija mhux aċċettabbli, aħna partit wieħed, bandiera waħda, arma waħda u allura hemm bżonn illi kulħadd jiġbed l-istess ħabel. Grech ma waqafx hawn hekk kif fit-twissija ċara lil Delija qal li x-show of force ta' 2 filgħaxija tmur kontra r-regoli tal-Partit Nazzjonalista. Aħna anka fir-regoli tagħna għandna li ma jistgħux l-ebda kandidat illi jkollu anke dat-tip ta' flokkijiet u affarijiet. Jekk dan mhux biżżejjed biex ikompli jikkonferma l-qasma bejn il-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil u dik ta' Adrian Delija, il-mażul tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista insinwa li Adrian Delija ma jħarisx lejn l-interessi tal-elettorat. X'kienu r-raġunijiet u l-intenzjonijiet tiegħu mhumiex ta' interess għalija, li interessani huwa li kemm hu kif ukoll kull kandidat u deputat iħares lejn l-elettorat b'rispett.